Hello. Hello. Il-paċi miegħek, Sinjura. Hello, brother. Għajdin Makom ukoll. Jekk jogħġbokina qabel ngħid it-tat nixtieq infaħħar il-Alla u ngħidlu grazzi ta' kollox ta' kull ma jibbatilna. Nixtieq nitlob għas-saċerdoti kollha, speċjalment għall-Fader Charles, għalikom il-koll, għall-volontira kollha, għall-familja kollha tagħna u għall-morda, il-moribondi u l-irwieħ ta' purgatorju. Amen. Ħan minn daw kollha intenzjonijiet jekk li tajtna nagħmel talba partikolari għall-volontira ta' Radio Marija mo speċjali. Mulej Ġesu nixtieq sabiex tbierek il-Father Charles Mulej direttur ta' Radio Marija u l-volontira kollha li ġi jaħdmu hawnhekk biex jagħtu dan is-servizz Mulej Ġesu b'xejn assaltna tiegħek. Nitolbuk Mulej sabiex timlihom bid-don tal-Ispirtu Qaddis tiegħek ħalli jkunu kapaċi jevanġelizzaw bil-qawwa Mulej Ġesu bil-qawwa kollha li toħroġ minnek. Għatihom l-erf tiegħek, għatihom l-għaqal Mulej Ġesu, għatihom il-paċenzja biex jiddedikaw ruhom għas-saltna tiegħek. Għall-glorja tiegħek nitolbuk dan kollu Mulej u grazzi. Il-paċi mija koħt li tajġ. Thank you u berikna fa' Kun imbirka. Nsalmulek, bye. Hello. Hello. Hello, nsalmulek. Nsellim lek ukoll. Qed tismani? Iva, Sinjora. Iva, għandi neputija ta' 18 sena. Għamlet l-operazzjoni ilu sena mnofs farbejja, imma da ma tistax timxi tajjeb fuqhom. U tkun moġuwa miskina, dejjem moġuwa. Nitolbuk bil-qalb kollha ta' nitolbuk Mulej għan-neputija ta' dil-persuna inti taf l-uġieħ tagħha Mulej. Inti tabbejt bil-mart kollu tagħna bin-niket kollu tagħna għalina l-profeta Eżajja. Walla qastant Mulej nitolbuk sabiex inti tħares lejn din oħtna u tħobba għand f'dan il-mument kif inti taf li l-aħjar għalija fiċ-ċirkustanzi tagħha. Għamil strument minna Mulej ta' feraħ ta' mħabba anka ta' fejqana l-glorja tiegħek Ġesu. Il-Mulej birkek. Grazzi. Nsalmulek. Hello. Hello. Iva, nsalmulek. Komu nirringrazzjakom. Jiena katekista u bħalissa fil-klassi ta' Dutrina għandi tifla għandha 9 snin u l-familja tagħha qegħdin daqsxejn kwitati fuq saħħitha. Nixtieqkom li titolbu għalija jekk jogħġobkom biex it-tifla jkollha riżultati tajbin. Tkun ħaġa sabiħa jekk li anka jkollkom ċans anka bħala katekisti illi tieqfu titolbu ftit hekk mat-tfal li jkunu għafdati fidejkom fit-tagħlim. Dejjem kif nibdew ħaġa sabiħa. It-talba dejjem hekk ngħidilhom it-tfal nabdu jdej xulxin u nitolbu għat-tfal morda. Amen. Jien nitolbu flimkien issa wkoll talija. Mulej nitolbuk Mulej sabiex l-imħabba tiegħek tassew is-saltan fil-qalb ta' din it-tifla Mulej fl-età żgħira. Nitolbuk ħafna l-ġenituri tagħha Mulej u l-familja kollha u anke l-sħaba tad-Dutrina Mulej li jintaqgħu ma' dil-katekista. Mulej għamel il-preżenza tiegħek, l-imħabba tiegħek permezz daw il-persuni kollha tkun biżżejjed biex int tkun tista' taħdem fiha u permezz tagħha. Għalhekk Mulej għatiha l-grazzja tiegħek li għandha bżonn f'dal-ħin. Għatiha l-fejqan tiegħek skont ir-rida tiegħek Mulej Ġesu. Għall-glorja tiegħek nitolbuk dan. Grazzi Mulej. Grazzi ħafna. Il-paċi miegħek. Jekk ukoll. Paċi miegħek, bye. Ma nistax nieħu aktar ħajja qiebsa b'nies tad-dinja. Hawnhekk għandna SMS soħra tifla biex titlob għal tifla biex tfiq minn Grizmeja u marti ieħor u għal oħta. Marija grazzi, Sinjuralla waħfir li Sinjuralla u Mulej żomm idejk fuqi. Hawnhekk għandek oħra. Fader jekk jogħġbok itlob biex Alla jibgħat l-ispirtu tiegħu fuq tifel ta' 3 snin li jinsab marit u fuq żewġ tzijiet li jinsabu morda speċjalment b'mart terminali. Nofrulek Mulej daw l-intenzjonijiet kollha Mulej Ġesu. Fejn dik il-persuna ta' 3 snin anke daw il-persuna li huma akbar, dik il-persuna Mulej bil-problemi fi Grizmeja. Anka l-problemi spirituali l-dawn l-intenzjonijiet offrulek Ġesu nitolbuk uri ħnina kbira. Għamil l-ħnina tiegħek tinżel fuqhom, għamil l-karba tagħhom tkun waħda Ġesu, jiena nafta fik. Nitlobkom titolbu għalina biex jatina l-paċi u jissetiljana. Grazzi l-paċi magħkom itolbu għal-tifel jerġa' lura mal-mara u wlidu. Jiena nemmen fil-Mulej illi nitolbu biex jibat li l-mara lura. Ma nafx naqbad nagħmel iktar, għattila li ħfirtila u minn qalbi ħfirtila. Tajt qalbi, itolbu għalija, please. Mulej nofrulek Mulej Ġesu dawn iż-żewġ ċirkustanzi f'dal-mument. Nitolbuk tħalli l-ħati ta' qalbu Mulej Ġesu f'din id-dinja qegħdin ngħixu anke f'dawn il-mumenti qiebsa.
kemm nixtieq mulej Ġesu li aħna tassew bħala nsara nitalmu kif inkunu ta' sapport u kuraġġ għal xulxin fil-Knisja. Li aħna nkunu l-ewwel nies li nitalmu kif naħfru nadru l-xulxin u ma ntemmawx il-passat fuq xulxin. Għatina l-grazzja mulej Ġesu li dan id-don tal-maħfra li lejla mulej il-poplu tiegħek bin qalbu qed jitolbok. Għatina dan id-don tal-maħfra mulej Ġesu, id-don ta' rikonċiljazzjoni, id-don tal-aqda, fejja inti l-weġat mulej tal-passat. Idħol int mulej fil-qalb ta' kull persuna muġuwa minħabba firdiet, minħabba tkissir fi żwieġ mulej. Nitolbuk mulej Ġesu, aħsir l-żwiġijiet kollha bid-demm prezzjuż tiegħek li jinċerrit fuq is-salib. San Pawl għalinna mulej li jint il-paċi tagħna, li jint minna tnejn ismi ġilda għamilt familja waħda. Għamil li aħna nkunu l-familja verament talla mulej Ġesu. Somm il-paċi fil-familji tagħna, għatom lura fl-imkien. Amen. Hello, minna fuq linja, please. George Maria Galia. Hello, nselmulek. Nsellimlek lilek u l-fader. Paċi miegħek ħabib. L-ewwel darba li ċempilt jiena raġel anzjan u nisab waħdi però nħoss dejjem il-bambin li jkun miegħi. Għax dejjem nitolbu u tiskant mal-ewwel jgħaddili dik it-trauma li kolli għaddejja minn fuqi. Nixtieq nitlob għall-ulidi u għall-familja tagħhom li qegħdin imsifrin u mhux ma nismax bihom ta' kif jistgħu jagħmlu jiġu u jittawlewli jiġu. Wieħed mill-Awstralja u wieħed mill-Ingilterra. U għandi ners titawalli darba bil-ġimgħa minn ta' billej dejjem. Jien għalhekk tat-tiegħi nixtiequ għalihom u għall-proxmu tiegħi kollu. Ħa nitolbu f'dan mument għal dawn l-intenzjoni tiegħek ħabib. Mulej Ġesu nixtiequ nofrulek mulej il-familjari ta' danaħuna li huma il-bot minn art twelidna. U magħhom nixtieq nofrilek mulej Ġesu il-persuni kollha li għandhom xi ħadd tażis fil-ħajja tagħhom li bħalissa jinsab imsiefer, forsi għal raġunijiet ta' saħħa, raġunijiet ta' divertiment, raġunijiet ta' xogħol, jew forsi għax emigraw mulej. Inti taf kemm anke aħna bħala Maltin is-sens ta' familja hi xi ħaġa ħafna fil-qalb tagħna u xi kultant nimmissjaw il-xulxin mulej u din hija ħaġa tajba. Għalhekk nitolbok sabiex timla l-vojt li xi kultant ikun hemm fil-qalb tagħna fuq li anke tħeġġiġna u tallimna mulej kif nagħtu każ il-xulxin aktar u kif inkunu maqudin aktar mulej fl-imħabba ta' bejnietna ħalli anke jekk id-distanzi jifirduna l-imħabba tkompli taqadna. Grazzi mulej. Tal-aħħar inqas li b'mur xejn il-quddies għax jiena raġel anzjan u qed nagħmel ħafna kesħa u li qed nimmissja l-iktar qarbina x'il-quddiesa nismagħha fuq redijiet. Inħeġġek sabiex anka tidħol f'kuntatt mal-kappellan tiegħek mal-parroċċja li jkunu jistgħu. Kappellan se fader tnej hawnhekk wieħed hawn. Però żgur tali jekk tgħidilhom b'xi mod jipprovdulek il-Ġesu fl-Ewkaristija. Il-waħda li tkun ġnisa jiena għalki issa x'nagħmilek. Tax qalbek fuq il-ħaġa żgur jirranġawlek b'xi mod ieħor. Okej, il-paċi miegħek, il-lejli tajjeb. Magħkom ukoll. Saħħa ħabib. Kom il-lejli tajjeb. Lilek ukoll. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar.